Terz tal-professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali f'pajjiżna ibatu minn sintomi ta' burnout u jħossuhom eżawriti fuq il-post tax-xogħol. Ħafna drabi minħabba l-ammont eżaġerat ta' pazjenti fiswali, nies fil-kuruturi, pazjenti barranin li qed jiżdiedu u nuqqasijiet fit-tmexxija tal-qasam tas-saħħa. Min riċerka li saret fost il-professjonisti residenzjali fl-Isptar Monte Carmeli, is-Psychiatric Unit u Psychiatric Ward f'Għawdex, jirriżulta li wieħed minn kull 6 li pparteċipaw f'dan l-istħarriġ qed ibatu minn burnout totali. L-istudju li twettaq mill-psikjatri Patrick Barbara u Eloisha Camilleri u li ġie ikkwotat fil-faċċata tat-Times iffoka fuq 6 professjonisti: psikjatri, terapisti, psikologi, psikoterapisti, ħaddiema soċjali u infermiera. Barbara nnota li l-burnout kien proċess li jibda meta impjegat jiġi affaċċjat minn stress kroniku fuq il-post tax-xogħol li jirriżulta minn diversi fatturi fosthom nuqqas ta' riżorsi umani. Dan jibda b'eżawriment emozjonali, speċjalment meta l-impjieg jinvolvi sigħat twal ta' xogħol u każijiet umani ta' sfida. Dan eventwalment iwassal biex persuna ma tibqax tħossha parti mill-impjieg tagħha. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatri kemm il-darba tenniet li qed ikunu affaċċjati minn nuqqas ta' riżorsi fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Każ ċar huwa l-Isptar Monte Carmeli fejn hemm bżonn numru akbar ta' psikjatri. L-assoċjazzjoni ilha żmien twil taċċenna l-fatt li l-kura tas-saħħa mentali iminsija u hemm bżonn li din tingħata importanza daqs mart ieħor bħal pereżempju id-dijabete. L-istess studju li ġie ippreżentat f'konferenza nazzjonali organizzata mill-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għat-tfal u l-adolescenti juri li din is-sitwazzjoni qed twassal għal skuntentizza fost l-impjegati fl-isptarijiet b'riżultat li qed jiġi affettwat is-servizz lill-pazjenti.